Għalija kien qisu ibnu ħaġġo kbir meta smajt bl-aħbar ta' mewtu. Klim Father Hilary Taliaferro propju ftit mumenti qabel ma libes l-alba u l-pjaneta vjola ta' saċerdot sabiex jikkonċelebra l-qudiesa li selmet għall-aħħar darba li sieħbu is-Sur Tony Bezzina, il-President tat-tim tal-futbol tal-Hibernians. Fis-sfond tad-daq ta' trapassjoni tal-Bażilika ta' Kristu Re, Father Hilary semma l-marda li ħakmet lil Bezzina tul dawn l-aħħar snin. Jiena nqisu bħala ħija jew ibni biex ngħidlek ira li xi li nafu ħafna snin mindu kien għadu żagħżugħu. Għalija kien xokk għal volja kienet mistennija dawn l-aħħar xhur minħabba l-marda li kellu. Fjum imsaħħab raħal ġdid u bosta partitarju plejers tal-Hibs għamu sabiex iselmu għall-aħħar darba li dak li għal aktar minn 40 sena kien ta' gwida għall-klabb tal-Pagun. Infatti fuq it-suntir tal-Knisja kien hemm evidenti skiet taqtew b'sikkina ta' dawk li jħarsu l-Bezzina bħala missier. Għal Father Hilary li huwa wiċċ sinonimu mal-kamp sportiv, Tony huwa raġel ġenerus. Tony ta' kontribut kbir li raħal ġdid u lill-familja tiegħu. Kien bniedem uman ħafna, kien bniedem ġentlom, ġenerus ma' kulħadd. Emozzjonat u bidmuħ fajneħ Father Hilary għalli Bezzina mid bil-Madonna manqa miegħu u semma li dan ir-raġel se jħalli warajh legat b'saħħtu. Mhux biss se jħalli l-vojt, però se jħalli wkoll legat. Għaliex dak li għamelu żgur ma jista' jintnesa qatt u lanqas jintilef. Għaliex l-infrastruttura li ħalla fil-Hibernians se tibqa' għal ħafna snin.